Malta stiqpa tkun proattiva f'inizjattivi biex tkun miġġilda l-kriminalità organizzata fil-Mediterran, sostna dan il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri, waqt żjara uffiċjali f'Ankara fit-Turkija li saret fuq stadina mill-Ministru tad-Divisa Tork Hulusi Akar. Malta u Turkija jinsabu f'taħdidiet avvanzati għal ftehim ta' kollaborazzjoni sabiex tiġi miġġilda l-kriminalità transnazzjonali. Dan se jara żewġ pajjiżi jikkollaboraw flimkien fuq il-prevenzjoni u l-investigazzjoni tat-terrorizmu, il-ħasil ta' flus u traffikar ta' droga, l-armi u l-persuni. Il-Ministru Tork spjega kif it-Turkija tqis lil Malta bħala pajjiż strateġiku fil-Mediterran li għandu ħafna kontribuċjati fil-ħarsin tal-paċi u l-istabbilità fir-reġjun. Matul iż-żjara jtellu wkoll laqgħat trilaterali bejn il-Ministri tas-Sigurtà Nazzjonali u d-Diviża ta' Malta, it-Turkija u l-Libja. Flaqgħa bejn il-Ministru Camilleri u l-Ministru tad-Diviża Libjan kompli tiġi diskussa t-tema tal-immigrazzjoni illegali. Iż-żewġ partijiet irrikonoxxew li għad baqa' sfidi li rrikjedu l-impenn taż-żewġ pajjiżi. Il-Ministru Camilleri ltaqgħu wkoll mal-Ministru tal-Intern Tork fejn ġew diskussi diversi joqsma fil-qasam tal-infurzar tal-Liġi u l-Protezzjoni Ċivili. Id-delegazzjoni Maltija kienet tinkludi l-ambaxxatriċi nominata ta' Malta fit-Turkija, Teresa Kutajjer, u l-Brigadier tal-Forzi Armati ta' Malta, Jeffrey Kurmi.